Matul dan ix-xahar jista' jkun hawn Flyru ajruplan li jġib l-isem tal-Belt Kapitali Maltija. Kif Valletta Air irreġistrat l-ewwel ajruplan sabiex tadbidu għall-flotta tagħha. Mill-indikazzjonijiet li għandna l-ajruplan tal-għamla Airbus A320 li għandu 18-il sena bħalissa jinsab wieqaf fl-ajruport ta' Varna fil-Bulgarija u akkwista l-Air Operator Certificate matul din il-ġimgħa. Sorsi fis-settur spjegaw li l-kumpanija tal-ajru l-ġdida Valletta Air twaqfet mill-linja tal-ajru li twena Haston Airlines b'kollaborazzjoni ma' Air Valletta Group, illi warajha hemm investiment privat Ċipriot bis-sorsi li tkellmu ma' dan l-istazzjon mhux qed jeskludu illi brabta ma' dan l-investiment hemm ukoll ex-membri parlamentari laburisti. Filwaqt li l-futur tal-linja tal-ajru nazzjonali Air Malta u wieħed inċert aktar minn qatt qabel, fl-aħħar xhur staqsejna Ministru Klaj Karwan aktar minn darba dwar il-linja tal-ajru Valletta Air iżda hu dejjem ċaħat illi jaf b'xi ħaġa. Sorsi qrib is-settur qed jisħu illi għadu mhux ċar jekk la darba l-Air Malta kif nafu għattala għal kollox u se tidħol fix-xena l-Valletta Air, ċowe il-Gvern Malti jidħol fi ftehim ma' Haston Airlines bl-eventwalità illi jew jixtriha minn għandhom jew il-linja tal-ajru nazzjonali tiġi waħda privata għal kollox. Esperti f'dan il-qasam saħqu illi destinazzjonijiet li għandhom fil-mira Valletta Air huma l-Ewropa, l-Amerika ta' fuq u isfel, il-Vant Nofsani kif ukoll l-Asja imbeda.